L-għodwa tajba, nilqakom għal-qoddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna drobietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, qawwa ta' min jittama fik, jaf magħna li qegħdin insejħulek għax aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, la darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela nħeġġukom biex ma tirċevux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid fi żmien it-tajjeb smajtek, f'jum is-salvazzjoni għentek. Araw, issa hu żmien it-tajjeb. Araw, issa hu l-jum is-salvazzjoni. Għax aħna ma nagħmlux li jista' jkun ta' tfixkil lil xi ħadd biex il-ministeru tagħna ma jaqax fil-lejb. F'kollox inqisu ruħna bħala l-ministri ta' Alla, bis-sabar kollu fit-tiġrib, fit-tbatija, fid-dieqa, fis-swat, fil-ħabsijiet, fit-taħbit, fis-serad bl-arqat, fis-sawm, bis-sabba tal-qalb, bl-erf, bis-sabar, bil-ħlewwa, bi-spirtu qaddis, b'imħabba sinċira, bil-kelma tas-sewwa, bil-qawwa tal-Alla, bil-armi tal-ġustizzja fuq il-lemin u fuq ix-xelluk, fil-ġieħ u fil-għajb, kemm jekk jgħidu l-ħażin u kemm jekk jgħidu t-tajjeb fuqna, iżommuna bħala nies qarrieqa lilna li ngħidu s-sewwa, bħala nies li ma jafhom ħadd qatt li kulħadd jafna, bħala nies f'xifer il-mewt qatt li għadna ħajjin, bħala nies ikkastigati qatt li m'għandniex mogħtijin għall-mewt, bħala nies imdejqa qatt li dejjem ferħana, bħala nies foqra qatt li nagħmlu għonja lil ħafna, bħala nies li m'għandhom xejn qatt li kollox huwa tagħna. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr l-Alla. Flimkien, għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġabitlu rebħa l-leminija tiegħu u d-dirajn imqazza tiegħu. Flimkien, għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Flimkien, għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ il-mulej fl-art kollha. Infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Flimkien, għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu.
Fanal għar-riġlejja l-kelma tiegħek u dawl fil-mogħdija tiegħi. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu smajtu x'intqal għajn b'għajn u sinna b'sinna. Imma jien ngħidilkom biex bniedem ħażin ma tiqfulux, anzi jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek tal-lemin, dawwarlu liħor ukoll. U lil min ikun irid itellek il-qorti joħodlok il-libsa ħallilu wkoll il-mantar. U jekk xi ħadd iġalek timxi miegħu mil wieħed, mur miegħu tnejn. Għati lil min jitolbok u ddawwarx spallejk il-min ikun irid jissellef minn għandek. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għajn b'għajn u sinna b'sinna hija espressjoni li nisimgħu anke fi żmienna, ġieli fil-politika jew fuq smoħra li tfisser li għal kull daqqa li tirċievi tagħti daqqa oħra, għal kull insult li jagħmlulek tinsulta int ukoll. Però mhix espressjoni li nibtet fi żmienna hija antika ħafna. Għalhekk Ġesu jgħid smajtu x'intqal, jiġifieri fit-Testament il-Qadim kienet tintuża din l-espressjoni għajn b'għajn u sinna b'sinna. U lek tajjeb illi aħna nistaqsu ma meta insibuha fit-Testament il-Qadim qalb in-nies ifisser li dak iż-żmien kienu jħeġġu t-tpattija li inti tpatti jew ibirku t-tpattija. Ma kienx hekk, le. U nifhmuha din jekk aħna naraw fil-fatt għaliex kienet tintuża dak iż-żmien. Il għaliex meta daħlet għajn b'għajn u b'sinna b'sinna ma daħlitx biex tagħti il-lok il xi ħadd tgħidlu isma' inti għandek tpatti. Inti għandek jekk tirċievi vendikazzjoni tivvendika ruħek int. Ma kienitx hekk. Imma kienet restrizzjoni. Daħlet din bħala restrizzjoni. F'mentalità dak iż-żmien li jekk xi ħadd tagħmillek il-ħsara tagħmillu ħafna aktar milli jagħmillek. Jekk pereżempju għadillek annimal toqtollu 50. Jekk tak daqqa tagħtih mhux waħda ħafna, din daħlet bħala restrizzjoni biex ir-reazzjoni tkun proporzjonata. Xi ħadd tagħmillek xi ħaġa li tagħmillu inti irid ikun jaqbel, mhux pereżempju kissirlek sinna u tkissirlu x-xedaq. Ġesu lid-dixxipli tiegħu jagħmilha ċara li ma jridx li jirraġunaw hekk. Ma jridx li aħna nirraġunaw illum ukoll għajn b'għajn u sinna b'sinna. Ma Ġesu jrid minna li aħna jekk xi ħadd jinsultana ma ninsultawx lura. Jekk xi ħadd iweġġana ma nweġġawx aħna. Jekk xi ħadd jgħid xi ħaġa ħażina fuqna ma ngħidux imbagħad xi ħaġa ħażina fuqu jew fuq aħna. Dan hu li jitlob mid-dixxipli Ġesu, dan hu li jitlob minna li mhux faċli, li huwa diffiċli, ma Ġesu qatt ma għażel it-triq faċli għasa lina għad-dixxipli tiegħu. U nifhmu dan li jrid jgħid Ġesu il għaliex Ġesu jrid minna
L-ewwel nett li aħna ma nimxux sempliċement ma ninħossu. Hemm din it-tendenza illum mhux illum biss ma jien nitkellmu fuq illum għax illum qed niżistu aħna. Hemm din it-tendenza illi inti timxi ma li tħoss, ħassejtek tagħmel hekk. Allura jekk wieħed għallek xi ħaġa kelma ħażina tkellmu ħażin ukoll. Għax hekk tħoss. Ġesu ma jridx li nimxu sempliċement ma ninħossu, imma ma li nħossu jekk huwa tajjeb. Iridna wkoll Ġesu li ħajjitna ma tkunx reazzjoni imma tkun azzjoni, ġifieri. Reazzjoni xi tfisser? Xi ħadd tagħmellek xi ħaġa inti tirreaġixxi. B'dan mod il-ħajja tagħna tkun biss kundizzjonata mill-oħrajn. X'qed jagħmlu l-oħrajn, x'qed jgħidu l-oħrajn, x'qed jaħsbu l-oħrajn, u l-ħajja tiegħek tiddependi fuq hekk. Ġesu ma jridx hekk. Imma jridna nieħdu azzjoni. U allura iridna nieħdu azzjoni favur dak li hu tajjeb li hu ġust, jekk hemm xi ħaġa ħażina iridna naħdmu kontriha. Ma mhux bit-tpattija imma għax iridu naħdmu għas-sewwa. U jrid Ġesu għalhekk minna li aħna inkissru iċ-ċiklu tal-ħażen xi fisser dan. Innutaw bejnietna aħna meta anki jinqalgħu l-konflitti u l-ġlied kultant xi ħadd għajrek tajru lura u mbagħad jerda jgħajrek mhux inti biss bik imma bil-familja tiegħek u inti tajru, dak huwa ċ-ċiklu ġifieri sejjer hekk. U l-ħażen jixteret u jiżdied. Ġesu jridna nkissruh dan. U nkissruh jekk aħna ma nagħmlux bħal min qiegħed jinsultana, jgħajjarna, jweġġana, jagħmlilna ħsara. Illa għaliex hekk biss li jieqaf il-ġlied li jieqfu l-konflitti, din tara ħafna drabi anke fi ġlied għalhekk qatt ma jispiċċaw kulħadd għax kulħadd min jagħti min imbagħad ipatti għalli jaqla sejrin hekk. Ġesu jrid li aħna nieqfu l dan. Se nafu li din mhix faċli, hija diffiċli, kif tlabna fl-ewwel talba, aħna bnedmin dgħajfa li neħtieġu ħafna l-għajnuna ta' Alla. U għal dan ħafna għandna bżonn l-għajnuna ta' Alla biex aħna fil-ħajja tagħna ma nimxux b'din mentalità għajn b'għajn u sinna b'sinna. Ma nimxu fuq il-kliem ta' Ġesu li ridna inħobbu anki lil min jagħmlilna ħsara, nitolbu anki għal min iweġġana, naħfru mill-qalb kif għallimna u kif urina hu. Araw kemm sabiħa pereżempju meta Ġesu kien qiegħed fil-passjoni u kien hemm il-qaddej wieħed mill-ases tal-qasis il-kbir u taħdaqa ta' ħarta. Ġesu ma taħx waħda hu. Imma għallu Ġesu, għallu jekk jiena qed xi ħaġa ħażina ngħidli fejn, imma jekk le għalfejn terfa' jdek fuqi. Din hija reazzjoni, reazzjoni pożittiva mhux tpattija, pożittiva għal dak li hu sewwa. Imma bil-mħabba wkoll. Nitolbu l-Mulej din il-grazzja ejna Mulej biex aħna f'ħajjitna nkunu mmexxin mill-ispirtu tiegħek ma nimxux għajn bajn u sinna b'sinna imma nimxu tassew kif għallimtna inti biex fejn hemm il-mibeda inqedu l-imħabba, nġibu l-imħabba u fejn hemm il-firda nġibu l-għaqda u dal-mod inkunu tassew qed ngħixu l-ispirtu tiegħek. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum Mulej mal-Knisja tiegħek, jiena biex tkompli x-xanda l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej jiena biex f'ħajjitna ma nimxux għajn bajn u sinna b'sinna, ma nimxu tassew bl-ispirtu tiegħek ta' mħabba, ta' paċi, ta' maħfra. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej għal-morda fid-djar tagħhom fi sptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin
għal-kura barra minn Malta, nitolbuk biex jirċivu l-għajnuna kollha li jeħtieġu fil-mar tagħhom. Nitolbuk. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet biex inti mulejtejnhom fl-istudji tagħhom u waqt l-eżamijiet tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem narfu nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex tejna nkunu dejjem strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem, bħalma semma l-Papa Franġisku l-bieraħ, niftakru f'dawk li mietu fejn il-Greċja mijiet, li mietu marqa hemmhekk. Nitolbu ħafna għalihom, nitolbu ħafna biex ikun hemm kuxjenza wkoll favur id-dinjità u r-rispett u l-għoża tal-ħajja ta' kull persuna jemini. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal pretamulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk, is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. U Alla dawn id-doni li qegħdin nofrulek inti tagħmilhom għalina jekk sagrament biex bihom tajjixna u ġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Amen. Nitolbuk li ruħna u ġisimna jkunu dejjem mejjuna bihom. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. B'fidi ħajja nistqarru il-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit u l-art mill-mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewit. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sijinata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk
Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Tanu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn hemm jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqtu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza, Ommalla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostoli għad-dissin kollha li jiġu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawit, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi qed ħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u l-għaqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjan tal-għaqda tal-fideli fik. Amen nitolbuk li jġib ta' bilħaq l-għaqda fil-Knisja tiegħek. I Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Offru dan ir-Rożarju llum għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet bħalissa biex ikollhom l-għajnuna meħtieġa fl-istudji u fl-eżamijiet tagħhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna għejna waqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern, ħuġġana l-irwieħ kollha u jniddawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sittna Marija kellha tkun Omm Alla.
Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiri satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denji ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern, u ġenna kollha u jniddawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iż-żur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiri satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denji ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija imbirkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Maria Santissima Orina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet talina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. Kull ġenera l-wieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Nissielna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħellisna mid-deni ammen. Stima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. Kull ġenera l-wieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta Sitta Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulejmija birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrina dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera u kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tili satnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrina dobietna ħarisna minna tal-infern. Kull ġenera u kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art.
ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-niżam birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lil Missir u lil-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqadsa Marija. Itlob għalina. Imqadsa Alla. Itlob għalina. Imqadsa xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob Om għalina. liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob Om għalina. li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Keba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġeli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa taqla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li ġerew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej warus tal-Verġini Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. U mqaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħalissna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tana. Itolbu l-Alla lina.
Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tlug glorjus saħa fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giuseppe Parus kastesmu tagħha, imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.